Jien ma nagħmilx bħal Jason Azzopardi, ma niktibx kontra l-kollegi tiegħi. Iddikjara dan id-deputat nazzjonalista Herman Schiavone li ġimajjar mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li qiegħed jagħmel ħsara lil Partit Nazzjonalista. Dan f'mument fejn il-Partit Nazzjonalista jinsab fi stat ta' firda u qasma kbira bejn il-fazzjoni tal-kap nazzjonalista Adrian Delija u l-eks kap Simon Busuttil. One News talab ir-reazzjoni ta' Herman Schiavone dwar dak li kiteb dwaru Jason Azzopardi. Azzopardi qal li Schiavone u Kristi De Bono qegħdin jagħmlu ħsara lil Partit Nazzjonalista minħabba laqgħa li kellhom il-ġimgħa li għadda ma' Jorgen Fenech li fl-aħħar xhur l-Oppożizzjoni allegat li kien is-sit tal-kumpanija 17 Black. Il-Gazzetta The Times irrapportat li f'din il-laqgħa iż-żewġ deputati nazzjonalisti talbu lil Fenech biex ma jħallsux għal kiri ta' swali tal-konferenzi fil-lukanda tiegħu f'San Ġiljan. Schiavone qal li hu ma jagħmilx bħal Jason Azzopardi u ma jiktibx kontra l-kollegi tiegħu. Jiena dwar Jason jiena ma nagħmilx bħal Jason, jiena nażel li ma niktibx kontra kollegi tiegħi. Aktar minn hekk Jason Azzopardi akkuża lil Herman Schiavone u lil Kristi De Bono li huma kompliċi mal-kriminali u li qegħdin jagħmlu minn wara dar il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.